Il-budget moffra ebda soluzzjonijiet għal problemi li qed jaffaċċja l-poplu. Iżda fi kliem il-Prim Ministru dan kien budget b'saħħtu. Il-kumment ta' Roberta Bela waslu waqt intervista fil-programm Extra wara li fil-budget ma preżenta l-ebda pjan ekonomiku fit-tul u ebda direzzjoni għal pajjiżna. Bil-gvern mhux biss baqa' jintaxxa l-kola iżda żied piż ġdid fuq il-ħaddiema li jridu jħallsu sena ekstra ta' bolla, xi ħaġa li laqtet lil kulħadd. Kien budget b'saħħtu għaliex laqat lil kulħadd. Kien budget illi ħaħsib lil kulħadd ma traskura lil ħadd. Waqt il-programm Extra bla dubju li kellha tqum il-kwistjoni tal-mara tal-Ministru Clayton Bartolo, bil-Prim Ministru jirreferi għal kejl brigi differenti. L-importanza li hija l-uniformità li ma jistax ikollna żewġ rigi differenti. Iżda meta Justin Caruana kienet instabet li kisret il-kodiċi tal-etika, Roberta Bela kien sfurza li tirriżenja. U meta kien ħareġ l-skandlu ta' Rożjen Kutajjar din kienet warbet mill-Grupp Parlamentari Laburista. Il-fatti juru li ir-riga differenti intużat fil-każ ta' Clayton Bartolo u Clint Camilleri, fejn Bela qed jibqa' jiddefendihom. Qatt ma qadna sikta jipprovajna nixkupaw taħt it-tapit realtajiet li nqalgħu minn żmien għal ieħor. U minkejja s-sitwazzjoni tal-biki li pajjiżna spiċċa fija taħt Gvern Laburista, Roberta Bela appella biex kull persuna tikkunsidra għandix terġa' teleġġi lil dan il-gvern sabiex ikompli jmexxina. Meta tasal il-ġurnata tal-ġudizzju, kulħadd fil-kwiet ta' daru se jagħmel l-eżami tal-kuxjenza u se jisaqsi lilu nnifsu jiena fejn qiegħed illum. U brabta mal-mudell ekonomiku ta' pajjiżna, Bela qis li din formula ta' suċċessi tant li baqa' jinsisti li mhux se jkun qed ibiddel id-direzzjoni. Dan minkejja li l-mudell ekonomiku wieħed ibbażat biss fuq in-numri minflok fuq il-kwalità. Hija formula li qed tagħtina suċċessi. Kristin Mamo, għan Net News.